Fil-1975 ġiet varata il-liġi u saret titkellem Malta eżatt 50 sena ilu. Il-kumpanija Go li l-fornitur ewlieni tas-servizzi ta' telekomunikazzjoni f'pajjiżna se tiċċelebra l-50 anniversarju mit-twaqqif tagħha wara li fl-24 ta' Ġunju 1975 kienet waqfet formalment il-korporazzjoni Telemalta. Minn Telemalta fl-1996 il-kumpanija adottat isem ġdid u saret il-Maltacom qabel ġiet privatizzata u saret il-Go kif nafu għallum. Il-kumpanija li toffri servizzi tal-mobile, linja fissa, internet u televiżjoni f'pakkett integrat u kol tagħti l-akbar appoġġ lin negozji lokali permezz ta' firxa ta' soluzzjonijiet professjonali infaslin apposta. Illum il-ġurnata Go għandha aktar minn 500,000 konnessjoni fuq in-netwerk tagħha permezz ta' infrastruttura tal-ogħla kwalità ta' tip True Fiber u 3 cables taħt il-baħar li jaqdu lil Malta mal-bqija tad-dinja, l-unika operatur lokali f'dan il-livell. Aktar kmieni din is-sena stess il-kumpanija inawgurat il-kwartieri ġodda tagħha fiż-Żejtun b'investiment 20 miljun euro f'binja sostenibbli u diġitalment avvanzata li ġiet indirizzata fl-impenn ta' trasformazzjoni diġitali u ambjentali ta' pajjiżna. Go's purpose is to drive a digital Malta where no one is left behind. Fl-okkażjoni ta' dan l-anniversarju ta' Go, l-Istazzjon 1 qed ixandar dokumentarju qasir dwar dan il-vjaġġ ta' nofs seklu fl-iżvilupp tal-komunikazzjoni f'pajjiżna.